L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-kol. Intbana hawnhekk dal-għodu dan l-aħħar jum ta' Mejju biex niċċelebraw flimkien il-festa tal-Viżitazzjoni ta' Marija lill-Eliżabetta. Hija festa sabiħa li tikkonkludi x-xahar ta' Mejju, x-xahar tal-Rożarju, x-xahar tal-Madonna. Qabel ma nieħdu sehem fil-quddies ejjew nagħrfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom. Se nofru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għal membri mejtin tal-familji Ċefaj u Magru. Int ħanin bil-bosta ma' kull min isejjaħlek mulej ħniena. Int kollok tieba mal-midin bejn Kristu ħniena. Int avukat tagħna qudiem il-Missier mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna d-nubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art il-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, naduraw, natuk ġieħ. Irrodulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdin Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi id-nubiet tad-dinja ħenna ħarina. Int li tneħħi id-nubiet tad-dinja il-qatt tal-btana. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna ħarina. Għaliex int waħdek għaddejs, int waħdek mulej, int waħdek loli Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, meta l-Verġni Mqazza Marija saret omm ibnek qabel ma tagħtu lid-dinja, inti nebbaħta biex tmur iżżur lill-Eliżabetta. Għamel li aħna wkoll nġibu ruħna skont ma jnebbaħna l-Ispiritu Santu biex nkunu nistgħu flimkien ma' Marija infaħru dejjem il-kobor tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu siedna li hu Alla u miegħek jgħix fi jsaltan flimkien ma' l-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Sofanija. Għajjad bil-ferħ ta' qalbek bint Sion, Iżrael, semma leħnek, infex filena u ifraħ b'qalbek kollha bint Ġerusalem. Neħħa l-mulej minn fuqek is-sentenza li kellek kontrik, keċċa l-edewa tiegħek. Is-Sultan ta' Iżrael il-mulej u f'nofsok ma jkollokx iżjed ħsara minn xiex tibża. Dakinhar jgħidu lil Ġerusalem, tibżax, Sion, tħallix idek jintelqu, il-mulej Alla tiegħek qiegħed f'nofsok, gwerrier li salva. Minħabba fik jitenna bena kbira f'imħabbtu jġeddek, jinfex minħabba fik fajat ta' ferħ, bħalli kieku fjum ta' festa. Il-ħsara mwarba minnek biex blajb tiegħek ma tibqax mobbija. Il-kelma tal-mulej. Kbir u f'nofsok il-qaddis ta' Iżrael, kbir u f'nofsok il-qaddis ta' Iżrael. Ara, Alla s-salvazzjoni tiegħi, jiena nittama u ma jkollix mxiex nibża, għax qawwieti u għanjieti u l-mulej, għalija sar is-salvazzjoni. Kolkom ferħana timlew l-ilma mill-lejjun tas-salvazzjoni. Kbir u f'nofsok il-qaddis ta' Iżrael. Roddu ħajr lill-mulej, sejħu ismu, għarfu lill-ġnus bl-emejjel tiegħu, xandru li jismu huwa fil-għoli. Kbir u f'nofsok il-qaddis ta' Iżrael. Għannu lill-mulej għax għamel ħwejjeġ kbar. Ħajkun dan magħruf mal-art kollha. Aqbeż bil-ferħ, għanni int li tammar f'Sion, għax kbir u f'nofsok il-qaddis ta' Iżrael. Kbir u f'nofsok il-qaddis ta' Iżrael. Alleluja. Alleluja, alleluja.
Ħinja int, Verġni Marija, għax emmint li seħ dak kollu li l-mulej bat jgħidlek. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dawk il-ġranet Marija qamet u marret tħaffef lejn il-għoljiet f'belt tal-Lodija. Daħlet għand Zakkarija u selmet lil Eliżabetta. Malli Eliżabetta semet lil Marija s-selmila, it-tarbija qabżet fil-ġuf tagħha u Eliżabetta mtliet bl-Ispiritu Santu. U nfexxet fajta kbira u qalet, imbierka inti fost in-nisa, u imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek. U minn fejn ġini dan li jom il-mulej tiegħi tiġi għandi? Għaxara malli smajt f'widnejja leħen it-teslima tiegħek, it-tarbija li għandi fil-ġuf qabżet bil-ferħ. Iva ħinja dik li jemnet li jseħħ kull ma bat jgħidilha l-mulej. Imbagħad qalet Marija, ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej u l-Ispiritu tiegħi jifraħ falla is-Salvatur tiegħi. Għax hu xeħet għajnejh fuq iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħu. Iva minn issa l-qudiem kull nisa li sejjaħ li ħinja. Għax is-Setan jagħmel miegħi ħwejjeġ kbar, qaddisu l-isem tiegħu. Il-ħnina tiegħu tinfirex kull żmien fuq dawk li jibżgħu minnu. U wera l-qawwa tad-Drijgħu xerret lil dawk li huma mkabbra f'qalbhom. Niżżel is-Setana minn fuq it-tron tagħhom u wolla l-ċkejknejn. Mela b'kull ġejt il-minu bil-ġuħ u l-lonja bagħthom il-barra b'xejn. Ħaħseb Iżrael qaddej tiegħu għax ftakar fil-ħnina tiegħu. Bħalma wiegħed il-missirijietna bris Abraham u nislu għal dejjem. Marija baqgħet ma' Eliżabetta għal xi 3 xhur u mbagħad reġgħet lura lejn dara. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Kemm hija sabiħa l-festa li qegħdin niċċelebraw illum, iż-żjara ta' Marija lil Eliżabetta. Għandha ħafna x'tgħallimna din is-silta. X'aktarx li l-festa tal-lum daħluha l-Franġiskani. Kienu għadhom fil-bidu tagħhom fl-1263. Mbagħad saret festa daħluha l-ewwel 8 ijiem wara t-twelid ta' Ġwann il-Battista. Kienet tkun imbagħad ir-riforma tal-Konċilju għamlitha fl-aħħar ta' Mejju bħalma qegħdin niċċelebraw illum. Il-festa li tikkonkludi dan ix-xahar ta' Mejju tal-Madonna, x-xahar tar-Rużarju. San Luqa jagħtina dan ir-rakkont sabiħ ħafna. Tgħidli din għax Marija marret iżżur il-qariba tagħha x'fija speċjali. X'fija speċjali. Ħa naraw ftit fil-qosor ħafna. Meta San Luqa qed jikteb dan ir-rakkont ta' Marija li tmur iżżur il-qariba tagħha Sant Eliżabetta, x'aktarx kellu qudiemu kellu f'moħħu episodju interessanti fl-Antik Testament meta tellew l-Arka tal-Patt lejn Ġerusalemm. Hemmhekk ġraw ħafna affarijiet simili paralleli għal dan l-episodju. Jisu San Luqa qed ifassalhom fuq xulxejn. Qed jgħidilna xi ħaġa sabiħa ħafna. Fl-Antik Testament l-Arka tal-Patt kienet sinjal tal-preżenza t'Alla. Imbagħad il-poplu Ludi wara l-Arka tal-Patt għaraf li l-preżenza t'Alla qiegħda fit-Tempju ta' Ġerusalemm. San Luqa f'din is-silta qed jagħmel pass il quddiem. Qed jgħid il-preżenza t'Alla mhix f'Ġerusalemm, mhix fit-Tempju, mhix fl-Arka tal-Patt, hemm
imma f'Marija Santisma. Marija hija dik li qed iġġor lill-Alla ġewwa fija. Kemm sabiħa din. Ħarġi għas-silta li għandna. Marija qabel dejn kienet ħadha kif kellha tħabbira tal-Anġlu. U kienet wieġbet hawn jien il-qaddejja tal-mulej lill-Anġlu. Malli telaq l-Anġlu, Marija x'tagħmel? Tmur taġġel għand Eliżabetta biex tkun qaddejja. Ara, ma kienx diskors fil-vojt mela, il-qaddejja tal-mulej saret il-qaddejja tal-bnedmin. U marret tħaffef, jgħidilna sal-luqa, marret tħaffef lejn il-għuljiet. Bil-ħaġla, mhux kontra qalba, mhux bit-telqa. Hawnhekk għandna l-ewwel proċessjoni kważi bis-sagrament. Marija qed iġġoll lil Ġesu imnissel ġewwa fija u tieħdu għand il-qariba tagħha Eliżabetta. L-ewwel proċessjoni. F'dawn il-ġranet ħadd nagħmlu l-proċessjoni bis-sagrament. L-ewwel proċessjoni għamletha Marija Santisma fil-festa tal-lum. Eliżabetta ukoll tgħid kelma li ħafna drabi ngħiduha min jaf kemm il-darba ngħiduha kuljum meta ngħidu r-Rożarju. Imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek. Din il-frażi ngħiduha diversi drabi kuljum, imma xi tfisser? Min fejn ġabitha Eliżabetta li lil-Marija tgħidilha dawn il-kelmiet? X'aktarx li Eliżabetta ġabitha mill-Antik Testament din il-frażi. Il-poplu Ludi uża dan il-kliem, l-istess kliem għal Ġuditta. Dik li rebħet lill-għadu tal-poplu Ludi. Mela meta Eliżabetta lil Marija qed tindirizzha b'dan il-kliem qed tgħidha inti ħadd rebbaħna kontra l-għadu tagħna. Ix-Xitan. Inti ħadd tkun dik li twaslilna ir-rebħa fuq il-għadu tagħna. Permezz ta' Ġesu, naturalment. Bħalma Ġuditta u bħalma Ester u oħrajn rebħu lill-għadu, hekk int Marija sa twaslilna r-rebħa fuq id-dnub, fuq il-ħażen. Permezz ta' Ġesu. U Marija tkantalna dan il-kantiku sabiħ, il-Magnificat. Ngħiduh ukoll, spiss ngħiduh. Kemm hu sabiħ. Li fih turi qalba kbira Marija Santisma. Ħafna drabi ngħiduh dan il-kantiku u nibqgħu mexxejn. Aħna l-qassisejn ngħiduh kuljum fil-ħasar. Il-leġjonarji jgħiduh kuljum fit-tessera, meta jgħidu t-tessera. Ara, kuljum. Xi fih dan il-kantiku ta' Marija? Fih l-ewwel nett il-ferħ f'Alla. Alla li jsalfa lil bniedem. Ara ftit, l-Anġlu Gabriel ħana ġana referenza għalih lil Marija għalila ifraħ għandek għax tifraħ għax waslet is-salvazzjoni. Issa Marija tkanta dak li Alla għamel magħha u mal-poplu tiegħu. Magħna l-koll. Ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej. Il-Madonna qiegħda tintona dan l-innu tal-ingrazzjament u ta' tifħir lill-Alla. U qed tgħid xi ħaġa oħra. Qed tgħid karatteristika ta' San Luqa li Alla jaqleb l-affarijiet. Nizzel is-setana minn fuq it-tron tagħhom u wolla li xkejkni.
mela b'kull ġejt lil minu bil-ġuħ u l-lon jabatom il-barra b'xejn. Ara, Alla jaqleb l-affarijiet. Alla jpoġġej l-affarijiet f'posthom. Kull ma trid tagħmel tafda fih. Ejjew nitolbu l-Marija Santissima biex aħna wkoll inkunu messaġġiera ta' Ġesu ma dawk kollha li niltaqgħu magħhom. Ejjew nitolbu l-Lumna Marija biex tgħallimna nkunu portaturi ta' Ġesu. Kemm tkun ħaġa sabiħa kieku l-kol kemm aħna nagħmlu ħilitna biex inżommu l-preżenza tal-Alla ġewwa fina biex inwassluha lill-oħrajn. Ħut jeżis nitolbu lill-Alla biex jenna nifhmu dejjem aktar il-misteru tal-Verġni Mqazza Marija fl-istorja tas-salvazzjoni fil-waqt li nimitaw l-eżempju ta' mħabbita u ngawdu l-ħarsien tagħha. Ngħidu għalhekk Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina. Sabiex il-Knisja jkollha fiduċja sieħa fejk mulej li dejjem taħdem fi skiet biex tħejji l-ġdajiet l-aktar deċiżivi tas-salvazzjoni tagħna nitolbu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina. Sabiex kull nazzjoni ġarrab il-ferħ ta' min jiltaqa' ma' Kristu s-Salvatur tad-dinja nitolbu. Sabiex iż-żgħażagħ tagħna jarfu jimitaw il-ħeffa ta' Marija u jaqdu bil-ferħ lil kull minnu fil-bżonn nitolbu. Sabiex aħna l-kol nistennew lil Ġesu jerġa' jiġi fil-glorja bl-istess imħabba u xewqa li stennieh bija Marija, Eliżabetta u Ġwanni fiħdana nitolbu. Nitolbuk mulej għalina l-kol li ġejna għal din l-Ewkaristija għatina li nimitaw lil Marija fis-servizz tagħna lejk u lejn il-proxmu tagħna nitolbu. Isma' għall-erbieħ tal-familjari ċafaj u magro biex tinsaħtijithom kollha u twassalhom fid-dawl u lena ta' dejjem nitolbu. Nitolbu għal dawk kollha li se niltaqgħu magħhom illum, mulej inti taf min huma u inti taf il-ħtiġijiet tagħhom, għatihom dak kollu li għandhom bżonn fir-ruħ u fil-ġisem nitolbu. Nitolbu għal dawk kollha li qalulna biex nitolbu għalihom jew għednihom it-talb tagħna, nitolbu għal morda kemm dawk li jinsabu fl-isptarijiet kif ukoll dawk li jinsabu fid-djarhom, nitolbu għal dawk li jduru bihom u nitolbu għal dawk li għaddejjin minn momenti diffiċli fil-ħajja biex ma jaqtgħux qalbhom imma jħallu r-rieda tal-Alla taħdem fihom nitolbu. Nitolbu wkoll għall komunitajiet tagħna hawnhekk qegħdin fil-daħal jagħmel parti mir-raħal tal-qalb fejn hemm il-festa tal-viżitazzjoni, nitolbu għal pajjiżna u nitolbu għal paċi fid-dinja. Mulej għatina il-paċi tiegħek nitolbu. U Alla feddej permezz tal-Verġni Mqazza Marija inti ġibt ferħ fid-dar Eliżabetta. Għamel li bil-kelma u bl-eżempju tagħha aħna nwasslu lil ħutna lill-ibnek Ġesu Kristu siedna li jgħix fi saltan għal dejjem ta' dejjem.
tagħna mulej u minnietmu quddiemek u għamli jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin nofru. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Għatina mulej li nofrulek kif jixtaq is-sagrifiċċju tas-salvazzjoni tagħna biex joġob lill-kobor tiegħek kif oġbitek l-imħabba tal-Om Qaddisa ta' ibnek il-waħdini Ġesu Kristu Siedna li jgħix wi saltan għal dejjem ta' dejjem. Inmulej magħkom, nerfgħu qlubna l-fuq, niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwew xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr. U nfaħruk, inberkuk u nxandru l-kobor tiegħek fi żjara ta' Marija dejjem Verġni li nislet li ben il-waħdini tiegħek bil-qawwa tal-Ispiritu Santu u bla ma tifset il-glorja ta' ġbubita tat li d-dinja d-dawl ta' dejjem Ġesu Kristu Siedna. Bih ifaħru l-kobor tiegħek l-anġli iqimuk id-dominazzjonijiet jitredu quddiemek is-setat. Il-kol ferħana jfaħruk is-smewwiet mas-serafini u l-qawwiet tas-sema. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-Eżerċiti. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex miraj ħibati ħajr ħobs, ratt il-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħaj il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxarret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi jinħabru l-mewt tiegħek mulej għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċikun tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxarra mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek il-familjari Ċefaj u Magro li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif huma bil-magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jilxu xtawa l-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek.
Ħenna għalina l-kol nitolbuk. Għati l-inna u kol l-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġużepp, ma' San Ġorġ Preka, ma' l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħu b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismek wieħed jitqaddes ismek, tiġi saltnati, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfirna d-dubietna bħalma nafru lil min ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex nkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom islem tiegħi la tħarix lem dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u l-għaqda li inti trid fija. Inti tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Dan il-ġesem u d-dem għad-desti eħlisni l-għatijiet u kolla u minn kull ħasab. Iżomni dejjem fidel lejn il-mandamenti tiegħek. Danu l-ħaruf talla, danu li jneħħi id-nubiet tad-dinja. Ħenjen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
Ejunu bil-wiefa u npoġġu fuq xoftejna l-kalmiet ta' Marija li bihom ringrazzjat lil Alla. Lu jitfaħħar il-kobor tal-mulej u l-ispirtu tiegħi jifraħ f'Alla is-Salvatur tiegħi. Għax is-Setan jagħmel miegħi ħwejjeġ kbar għaddejsu l-isem tiegħu. Il-ħniena tiegħu tinferex kull żmien fuq dawk li jibżgħu minnu. U wera l-qawwa ta' Rijou xarret lil dawk li huma mkabbra f'qalbhom. Niżżel is-Setana minn fuq it-tron tagħhom u wolla li xkejknin. Mela b'kull ġejt lil minu bil-ġuħ u l-lonja bagħthom il-barra b'xejn. Ħasseb Iżrael għaddej tiegħu għax ftakar fil-ħniena tiegħu. Bħalma wiegħed lil missirijietna b'risq Abraham u nislu għal dejjem. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Nitolbu. Tfaħħar il-Knisja l-kobor tiegħek u Alla għal ħwejjeġ kbar li inti tagħmel ma' min jaqdejk. Għatija li jitħoss fer kbir lil-libnek dejjem ħaj f'dan is-sagrament kif qabeż bil-ferħ San Ġwan Battista x'inħassu qudiemu meta kien għadu fil-ġuf. Bi Kristus jiedna. Ejjew ngħidu dak it-tlieta Avamarijiet lill-Madonna li talbet hija stess minn dan is-santwarju. Nofruhom skont l-intenzjonijiet tagħna għalina nfusna u għal dawk li se niltaqgħu magħhom. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem bżonn. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd. Ejjew intemmu din iċ-ċelebrazzjoni billi nkantaw l-aħħar darba, illum l-aħħar ta' Mejju l-innu l-Madonna. Fil-ħlewa ta' Mejju, tagħna Marija, u kemm jieduh lejju dak ismek sabiħ, kemm toħroġ qawwija dil-kelma min qalbna, bit-tama li ta' qalbna jagħtik l-akbar ġieħ. Jintlaxqa tas-sema ix-xemx tal-ħolqien, jintlom ta' min ħalqek bik mimli kull żmien.